Pass il qudiem għall-Gżira Awċija. Hekk l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija ddeskriviet il-ftehim bejn il-Gvern Malti u Barts Medical School fih dan l-Università Queen Mary. L-Assoċjazzjoni laqat l-iffirmar b'sodisfazzjon u tqisu bħala okkażjoni biex ikun stimulat l-iżvilupp soċjo-ekonomiku f'Għawdex. Il-Kap Eżekuttiv Joe Muscat qal li dan jista' jfisser ukoll diversi opportunitajiet anke fis-settur turistiku. Fost l-oħrajn innota li wieħed irid jara l-impatt li jistgħu jħallu l-istudenti li kapaċi jitilgħu għal 300 u l-familji tagħhom fil-Gżira Awċija. Barra minn hekk innota l-pjan ta' Public-Private Partnership biex l-isptar ta' Għawdex iservi ta' ħabb mediku. Għawdex ukoll se jitpoġġew il-mappa tat-turiżmu mediku li hija niċċa illi aħna nemmnu illi tista' tgħin ħafna biex lil Għawdex intaffulu l-istaġjonalità qawwija jekk aħna nidħlu biex nkunu kapaċi nattiraw il-Għawdex għal dan it-tip ta' turiżmu. Muscat saħaq li din hija inizjattiva differenti minn kif imdorrijin naraw. Din hija xi ħaġa illi għal Għawdex hija biex ngħidu hekk żvolta ġdida, direzzjoni ġdida lejn din in-niċċa tant importanti illi f'diversi pajjiżi oħra saret parti mill-pakkett turistiku ta' dawn il-pajjiżi. Barra minn hekk l-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu Awċija tenniet l-importanza ta' dawn l-inizjattivi li jistgħu jiftħu orizzonti ġodda Gżira Awċija filwaqt li jinħolqu opportunitajiet ġodda ta' xogħol.